Tnediet l-ewwel politika nazzjonali għall-iżvilupp ta' enerġija rinnovabbli offshore li se tkun qed tmur għal konsultazzjoni pubblika wara li diġà saru numru ta' laqat ma' diversi imsieba. Dan tħabbar f'konferenza tal-aħbarijiet li ġiet indirizzata mill-Ministru responsabbli mill-Enerġija Mirjam Dalli flimkien mal-Inġinier Sandro Lawri mill-Aġenzija għall-Enerġija u l-Ilma. Il-politika mnedija l-konsultazzjoni għandha diversi miri fosthom li tiddiversifika l-mod li bih pajjiżna jiġġenera l-enerġija, l-assigurazzjoni tal-provista u ż-żieda fir-riċerka dwar din it-teknoloġija. S'issa ġew identifikati 6 żoni li se jkollhom l-inqas impatt ambjentali, b'mod partikolari dawk iż-żoni li huma suġġetti għall-inqas traffiku marittimu u li jinsabu bejn it-12 u l-25 mil nautiku il-bogħod mixtut ta' pajjiżna. Peress li l-proċess wieħed rigorus, il-politika tipproponi fost l-oħrajn il-ħolqien ta' one-stop shop li bih il-proċess ikun faċilitat għall-investituri fis-settur kemm dawk lokali kif ukoll internazzjonali. Diversi strumenti finanzjarji qegħdin jiġu konsidrati bilan li pajjiżna jgawdi minn enerġija bi prezz kompetittiv kemm għall-konsumaturi iżda wkoll għall-investituri li se jkunu qegħdin jidħlu fis-suq. Il-politika mhux se tkun qed torbot lil pajjiżna għal xi tip wieħed ta' ġenerazzjoni tal-elettriku sakemm din tkun enerġija nadifa. Minħabba l-fond tal-baħar fiż-żona ekonomika esklusiva ta' pajjiżna, l-enerġija se tkun iġġenerata b'sistemi f'wiċċ l-ilma, kif jispjega l-Inġinier Sandro Lawri. Il-politika intenzjonata biex tidentifika siti appropjati għall-investituri li interessom li jiżviluppaw impjanti rinnovabbli, offshore, floating, kemm ikunu xtar-riħ, solar jew anke teknoloġiji oħrajn. Ovvjament dal-proċess ra biex kemm jista' jkun jimminimizza l-impatti fuq attivitajiet marittimi oħrajn u issa ovvjament ħarġet għal konsultazzjoni pubblika biex hekk inkunu nistgħu naraw illi anke l-opinjonijiet u l-ideat tan-nies jiġu integrati f'din il-politika. Dan biex pajjiżna jilħaq diversi miri li għandu dwar l-enerġija, primarjament dawk fil-ġenerazzjoni ta' enerġija nadifa, jiġifieri b'livell ta' karbonju baxx jew xejn, u spjega kif preżentament pajjiżna għandu biss 10% tal-enerġija ġenerata li ġejja mir-rinnovabbli, filwaqt li 20% ġejjin mill-interconnector u l-bqija mill-ġenerazzjoni tal-enerġija permezz tal-gass mill-power station. Il-teknoloġija ta' ġenerazzjoni tal-elettriku l-barra mix-xatt hija waħda relattivament ġdida kompla jispjega Lawri u b'hekk pajjiżna qed ikun proattiv billi jisfrutta din it-tip ta' teknoloġija li għandha mill-inqas effetti negattivi. Il-Ministru responsabbli mis-settur tal-Enerġija Mirjam Dalli innotat kif minkejja diversi inizjattivi favur enerġija rinnovabbli fuq l-art l-ispazju ta' pajjiżna huwa wieħed limitat. U allura din inħarsu lejn il-potenzjal tal-baħar li jiċċirkondana. Din l-opportunità ma tiġix mingħajr l-isfidi tagħha. Però illum bil-mod kif qed timxi wkoll teknoloġija fejn qegħdin naraw li għandna floating offshore renewables, qegħdin naraw li hija opportunità għal dan il-pajjiż. U allura din il-politika bil-feedback ta' ħafna nies differenti tista' tgħinna nkomplu nimxu biex verament ikollna tranzizzjoni l-ħadra u naslu f'sitwazzjoni fejn l-ekonomija tagħna tkun newtrali mill-aspett ta' klima. Waqt il-konferenza tal-aħbarijiet il-Ministru Dalli qaret li b'dan il-pass pajjiżna se jkompli jaħdem biex ikollu enerġija nadifa imsejsa fuq diversi fatturi fosthom id-dekarbonizzazzjoni, is-sigurtà tal-provista u l-affordabilità. Dan minbarra li dawn il-proġetti se jkunu qed joħolqu aktar impjiegi ta' kwalità komplet tinnota l-Ministru Dalli. Fl-aħħar nett hija elenkat ukoll il-ħidma li bħalissa għaddejja fis-settur tal-enerġija inkluż ix-xogħol fuq it-tieni interconnector. Wieħed jista' jagħmel kuntatt mal-Aġenzija l-Enerġija u l-Ilma fuq l-indirizz elettroniku info-energywateragency@gov.mt filwaqt li l-konsultazzjoni pubblika se tkun miftuħa sal-aħħar ta' Settembru u s-sottomissjonijiet jistgħu jsiru fuq is-sit governattiv tal-konsultazzjonijiet pubbliċi.